Kelma li aħna l-insaru nużaw hija l-kelma missirijiet tal-Knisja. Ebben isejħulhom Santi Padri. Bl-Ingliż, the Fathers of the Church. Min huma dawn is-Santi Padri? Dawn huma numru kbiru sabiħ ta' awturi li jgħixu bejn it-tmiem tal-ewwel seklu u madwar is-seklu 7-8. Ħalli intikom xi eżempju tifhmuni malajr. Sant Wistin, Sant Ambroċ, San Ġwan Kriżostomu. Semmejtilkom ftit jimmina, hemm ħafna oħrajn. Daw kienu mela awturi, ħafna minnhom kienu wisfijiet jew saċerdoti li għalmu il-poplu talla u li xi ħadd jew huma stess kiteb dak li huma qalu. U allura jitkellmu dwar il-fidi nisranija, jitkellmu dwar is-sagramenti, jitkellmu dwar it-Trinità, jitkellmu dwar Ġesu Kristu, jitkellmu dwar il-ħajja nisranija, huma prattiċi ħafna f'dak li jgħidu. Għax huma kienu qegħdin jispjegaw lill-poplu tal jew permezz ta' omelija, jew permezz ta' ittri li kienu jikdbu, u dawn għall-grazza tal-Alla ma ntilfux. U allura aħna l-insara għandna patrimonju għan immens, patrimonju rikk immens ta' kitbiet li ġej lura mill-ewwel millenju l-ewwel 1000 sena tal-Knisja. Dawn ma kinux biss saċerdoti jew isfijiet, imma kien hemm anke lajċi fosthom. Ħansemmi eżempju, San Ġustinu li għex fit-tieni seklu u miet martri. Dan kien filosofu pagan li sar nisrani għax ra l-eżempju sabiħ tal-insara u baqa lajk u kien jiddefendi l-fidi. Fatt kiteb dik li jgħidula apoloġija mhux biex jiskuża ruħu, imma f'dak iż-żmien li kien jgħix fih kien draw li dak li jkun jikteb xi ħaġa biex jgħid għaliex jagħmel sens li tkun nisrani. Mela, is-Santi Padri huma bnedmin ta' importanza kbira. It-teoloġija nisranija tibbaża ħafna fuq dak li huma kitbu u għalmu fl-ewwel 8 sekli. Is-Santi Padri, l-missirijiet tal-Knisja, jinqasmu f'żewġ gruppi kbar, dawk tal-Punent li allura kitbu bil-Latin, li kienet lingwa importanti ħafna fl-ewwel sekli tal-Knisja, u hemm is-Santi Padri l-missirijiet tal-Knisja tal-Lvant li fil-maġġoranza tagħhom kitbu bl-ilsien Grieg. Narġa' ngħid, dak li huma kitbu tant sekli ilu f'ċirkustanzi forsi naħsbu differenti minn tagħna, għadna nistgħu naqrawh illum anki bil-sienna jew bl-Ingliż jew b'lingwi moderni oħrajn u ngħidu ara da qisu qed jikteb lilna llum. U hekk nitkellmu dwar kemm huwa relevanti it-tagħlim li dawn il-bnedmin kbar waslu. Semmejt xi eżempji u hemm ħafna oħrajn, fosthom kien hemm ukoll xi nisa li wkoll huma wkoll parti minn dan il-grupp. Insemmu bnejdu aħna lil waħda mara li ħallit rakkont tal-vjaġġ tagħha lejn l-Art Imqazza. Jisimha Eġerja jew Eterja. Dik kienet mara minn Spanja li ivvjaġġat lejn l-Art Imqazza u tagħtina rakkont sabiħ dwar iċ-ċelebrazzjonijiet tal-Ġimgħa Mqazza f'Ġerusalemm. U dak li kitbet huwa parti minn dan li jissejjaħ il-patristika, ġifieri l-ġabra ta' dak li kitbu u qalu s-Santi Padri, l-missirijiet tal-Knisja, u kien hemm nisa oħrajn ta' ċerta fama. Mela aħna għax nkunu grati lill-Alla li waslu sa' żminijietna il-kitbiet ta' tant sekli ilu u li huma allura kompendju ġabra kbira ta' tagħlim u li huwa wkoll flimkien mal-Iskrittura pilastru oħra importanti tal-fidi nisranija tagħna, dik li nsejħula it-tradizzjoni nisranija.